Waqt il f-Faritana d-Dom li tellha mir-Rabata Għawdex il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar l-aħħar sviluppi b'rabta mal-iskandlu tal oti tal-Commissions fuq ix-xiri taż żejt f'Lenem Malta. ...na Ministru wieħed nesa kont l-Iżvizerra issa li ieħor nesa li taħar loġġ Joseph Muscat elenka l kontradizjonijiet tal-Ministru Tonjo Fenek fl-aħħar fejna l ewwel kien jgħetjiet li ma jafx minnu Ġorġ Farrugia, il-persuna li natat il-proklama mill-kabinet. Iżdissa sar maruf li mill l mill-inqas f'żewġ okkazjonijiet. Darba d-dartijaw u darbu ħra dwar tender tal Malta. Fakkar li Tonio Fenek għalli għat marċi varigal minan Ġorġ Farrugia. Missa sar marruf l-irċivar i meta ġorġ farruġa mar id-dar tal-ministru maħuħum mal-marataħu. L-oċluni kaħġa li għadu għati meri l-ministru tal-finanzi u għadwar kemm jiswa. Għati għati li ma għati 5.000, imma jiswa jiswa għati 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 ministru tal tal għati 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 il l-kodiċi tal-etika għati għati ministri għati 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 klijanka ma ma jiswa għati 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 saha li f'din is-sitwazzjoni hemm ta' spiegazzjoni ċari. Ħsieb li hawnhekk ta' spiegazzjoni ċari ħafna għaliex kif meta kome f'din is-sitwazzjoni kollha u mhux aċċettabbli li għandna sitwazzjoni li żviluppa f'dawn l-aħħar sigħat issa fejn xut tal-Istat state witness jisiru għattakki fil-konfront jaw li ju għatjigdebħa. Meta il-lum il-Ministru tal-Finanzi mera dak li għal ġimajilu, fen ġimajilu għalina l-qatma l il-lum għalina l-qatma millin qas mill-inqas darbtejn, darba d-dartijaw u darba biex jitkellem dwar tender salene Malta. il bira il-Ministru għalina l-qatma rċiva lebda tip ta' rigal, il-lum għalina l-irċiva li kien mar d-dartijaw biex ħadlu rigal dan juri l-ħtijġa li titnadda fil-politika, saħa Joseph Muscat. Dan kollu juri il-bżon li innatfu il-politika. Hemm bżon ta' tindifa fil-politika lokali biex verament intellaw għal fuq kif hemm bżon. Muskat ringrazzja lil Joe Kordina u qal li dan safa vittma ta' tak personali li mattak attakk seħan li riperkussjonijiet fil-qasam ta' servizzi finanzjarji. Tenna li bil-mod ta' kif ministru tal-Finanzi, bat għal ħazin ħafna f'dan il qasam Joseph Muskat għalli l-vizjoni ta' gvern ġdid tal-gżira u ċija ija ta' xoll fawde u u xoll aħjar. -ah Elenka hut mil-proposti ta' gvern ġdid tal-gżira u fostom dik ta' start-up tax credit tal kumpanijil l-ġodda, rifużjoni fuq impjik li jinħoloq fawdex, waqt li jinfetax suq totalment ġdid tal awdex bl-iżvilupp ta' cruise liner passenger terminal. Għalli għvern ġdid se jiżviluppa dar l, -l anzjani fawdex minn flogdown juqodu joqogħdu fi sptar. Jiprovdi l-kura fawdex stess għal min ibatem il-kanċer. Tkellem ukoll dwar l-assam tal-edukazzjoni fejn fost oħrajn semma kif fejn possibbli studenti għawċini kunu jistaw jagħmlu l-eżamijiet tagħhom f'għawdex stess.